Kien diskors mimli għajjat bi slogans ta' żmien mintof, attakki partiġjani, klim negattiv u diviżiv tal-aħna u l-huma. Huwa dan is-sentiment li ddomina l-attività organizzata mill-Partit Laburista biswit l-olja tal-Ħelsien fejn tfakkar l-44 anniversarju mill-eluq tal-bażi militari Ingliża. Filwaqt li tkellem dwar l-umiltà, il-Prim Ministru ma lissen l-ebda kelma dwar l-aħħar skandlu tad-deputat Laburista Rosien Cutajar u ċ-ċezz li kellha ma' Jorgen Fenech fejn sar magħruf li Cutajar ħadet ġobb bħala konsulent fl-ITS għaliex kulħadd kien qiegħed jitħanżer. Rosien Cutajar daħlet fil-but mal-81,000 euro minn dan il-ġobb part-time illi kellha mal-ITS. Qabel qal ukoll il-Partit Laburista fetaħ il-bieb għall-opportunità biex kulħadd ikun indaqs, stqarrija mill-istess Prim Ministru li qed iħalli lil dawk tal-qalba jiffangaw, jibnu pools illegali u jabbużaw minn riżorsi li huma mħallsa mit-taxxi tal-poplu. Quddiem il-partitarji tiegħu fil-Birgu, Robert Abela ma qalx kif se jġib lura l-miljuni lill-Gvern Laburista tal-Ilvajt Su Stewart, qal biss li se jibni sptar ġdid f'Għawdex xi ħaġa li ilha snin imwiegħda u li qatt ma saret. Fid-diskors tiegħu Robert Abela stqarri li l-Partit Laburista se jibqa' joħlom u reġa' wiegħed żieda fl-istipendji u żieda fiċ-Children's Allowance. Intant fl-eluq tad-diskors tiegħu il-Prim Ministru tkellem dwar il-bżonn li ssir ġustizzja, iżda m'għamel ebda referenza għal każijiet kollha li għadhom mhux magħluqa. Bl-aktar wieħed riċenti ikun dak ta' Jean Paul Sofija fejn Abela qed jibqa' jirreżisti li ssir inkjesta pubblika. Malta l-ewwel u qabel kollox flimkien se nibqgħu ninexxu! Viva Malta ħielsa!